Hekk kif il-pressjoni fuq ir-rati Maltin qiegħda kull ma jmur tiżdied qed tinħass ħtieġa kbira ta' aktar ġudikanti kif ukoll bidla fl-istrutturi, inkluż fil-bini nnifsu. Dan hekk kif ir-rati kemm f'Malta u anke f'Għawdex saru żgħar ħafna għal volum ta' xogħol li qed ikun hemm. Dan kien il-qofol tad-diskors illi għamel il-Prim Imħallef Mark Ketkuti, hekk kif it-tnejn filgħodu fetħet dik li magħrufa bħala s-sena forensi, okkażjoni li permezz tagħha jitfakkar dan il-jum importanti għax-xogħol tar-rati f'pajjiżna. Il-Prim Imħallef tkellem dwar l-isfidi kbar li jeżistu fosthom fil-qasam teknoloġiku fl-amministrazzjoni u l-implementazzjoni tal-liġijiet tal-pajjiż. Qal li ma' kull ġurnata li tgħaddi il-ferita dejjem qiegħda tikber għax bil-kliem sabiħ u wedit fir-ramel żgur li mhux se tfieq. Bl-akbar ferita li tweġġa' ħafna hija tad-dewmien mhux raġonevoli fil-proċeduri quddiem il-qrati. Il-Prim Imħallef qal li miżura neċessarja u indispensabbli hija n-nomina ta' mill-inqas żewġ maġistrati oħra sabiex tissaħħaħ fost oħrajn is-sezzjoni tiġġudika l-kawżi ta' vjolenza domestika u ta' ħasil ta' flus hekk kif dawn qegħdin dejjem jiżdiedu. Mark Ketkuti qal li l-binja preżenti m'għadix suffiċjenti għal bżonnijiet tas-sistema ġudizzjarja. Huwa insista li l-Gvern irid isib il-mezzi biex isib binjiet fil-belt jew fil-viċin biex ċerti kompetenzi ta' qrati jitilqu mill-binja prinċipali, dan apparti li anke f'Għawdex hemm bżonn ta' binja ġdida. Min-naħa tiegħu il-Viċi President tal-Kamra tal-Avukati Stephen Tonna Lowell qal li fil-waqt li numru ta' professjonisti huma regolati bil-liġi l-avukati mhumiex. Tonna Lowell semma wkoll il-fatt li qrati kostituzzjonali illum qed jaffaċċaw numru ta' kawżi minħabba ksur ta' drittijiet fundamentali relatati mal-impożizzjonijiet ta' multi sostanzjali minn regolaturi bħalma huma l-FIU u l-MFSA. U qrati kostituzzjonali qed isibu ruhom kostretti mhux biss jiddikjaraw li jkun seħħ nuqqas imma li jagħtu rimedju. Intant fl-omelija tiegħu waqt qudiesa li saret fil-Konkatedral għal ftuħ tas-sena forensi, l-Arċisqof Charles Scicluna tkellem dwar l-importanza li l-ġustizzja issir ma' kulħadd, kemm mal-kbir kif ukoll maż-żgħir. Kull poplu jiġi rispettat fid-dinjità tiegħu meta jintalab kont u ssir ġustizzja maż-żgħir bħalma ssir mal-kbir. Min jista' jifhem ħajjifhem. Monsinjur Scicluna qal ukoll li ma jistax ikun hemm liġi li tippromuovi l-ħajja u din l-istess liġi tintuża biex toqtol lil xi ħadd. Ma jistax ikun liġi li tippromuovi l-ħajja tuża biex toqtol? Kostituzzjoni li inti tagħtik id-dritt tal-ħajja tuża biex iċċaħħad id-dritt tal-ħajja? Mullem mill-kelma u ifhem verament x'inti taqra. U appella lil membri tal-ġudikatura biex ikunu pas-Samaritani tajjeb għaliex ċittadin għandu jħossu rispettat fid-dinjità tiegħu. Għandna bżonn ħafna x'naħdmu biex iċ-ċittadin quddiem il-magna tal-ġustizzja jħossu rispettat fid-dinjità tiegħu. L-Arċisqof ma naqasx milli jagħmel referenza għad-dewmien li jeżisti fil-qorti. Id-dewmien żejjed u l-ħela ta' riżorsi u l-ineffiċjenza huma pjaga li iżjed ma jeħilsu minnhom malajr u jiena nixtieq nirrikonoxxi l-isforzi kollha li qed isiru biex dan iseħħ. Ħalli nkunu anke ġusti fil-kummenti tagħna. Imiżjed ma nersqu li dak il-mument fejn kull min jersa l-qorti ma jħossux prostratu vulnerabbli, ma jħossu ċittadin li qed jeżerċita dritt tiegħu jinkella qed jiġi msejjaħ għal dik il-kontabilità li tirrispetta is-saltna ta' dritt. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm il-President ta' Malta George Vella, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia, il-Prim Imħallef l-Avukat Ġenerali kif ukoll membri tal-Ġudikatura.